Il-kumpanija Prometheus Technologies tipprovdi soluzzjoni bbażata fuq l-intelligenza artifiċjali tagħti l-faċilità lill-investituri biex jinvestu flushom b'mod li jħalli effett pożittiv fuq is-soċjetà in ġenerali filwaqt li jkunu jistgħu ikejlu l-impatt li jkun ħalla dak l-istess investiment. Dan il-kunċett innovattiv jissejjaħ impact investing u ħafna drabi ikun marbut mal-valuri personali tal-investitur. It-tim Malti tal-kumpanija li jiffoka fuq ir-riċerka u l-iżvilupp se jibni din it-teknoloġija li permezz tagħha l-investituri se jkollhom kontroll fuq kif jiġu investiti flushom u jkunu jistgħu jikkwantifikaw u jifhmu aħjar l-impatt pożittiv tal-investiment tagħhom fuq is-soċjetà u d-dinja in ġenerali. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija responsabbli mill-promozzjoni tal-investiment barrani u l-iżvilupp industrijali f'Malta, il-Malta Enterprise, Kert Farrugia, ikkummenta li l-Aġenzija tilqa' bi pjaċir l-aħbar li kumpanija bħal din għażlet lil Malta bħala bażi għall-operat tagħha bħalma għamlu kumpaniji oħra fil-qasam tat-teknoloġija finanzjarja li dejjem qed jiżdiedu f'pajjiżna. L-uffiċjal tal-komunikazzjoni esterna fil-Malta Enterprise, Antoinette Ċafaj, referit għal fatturi li jwaslu biex imprizi barranin bħal din jażlu lil Malta bħala l-bażi tagħhom. Fattura ewliena li startups ewlenina ħarsu lejn pajjiżna għal bażi tal-operat tagħhom huma proprju l-inċentivi li nofru aħna bħala Malta Enterprise, inċentivi ta' pakkett finanzjarju li jistgħu ilaħqu lajnuna sa 1.2 miljun euro jekk inti tkun startup teknoloġiku u anke soluzzjoni tiegħek tkun l-iktar mod innovattiv. Antoinette Ċafaj qalet li l-investituri barranin jinnutaw bla dubju kemm Malta hija miftuħa għan-negozju. Aħna pajjiż open for business u dan ninnutaw ukoll meta nkunu qegħdin niffaċilitaw proċessi sabiex startups jibdew joperaw minn Malta u finalment ukoll jikbru u jibqgħu f'pajjiżna anke minħabba li aħna bħala pajjiż kapaċi nattiraw talent divers, talent mill-Ewropa u talent anke barra mill-Ewropa, talent speċifiku, talent illi wassal għal niċċeċ ekonomiċi ġodda li jkomplu jikbru u jissaħħu fl-ekonomija Maltija. Din il-kumpanija se tkun f'pożizzjoni li tilħaq lit-talent Malti fosthom dak li ħireġ mill-Università ta' Malta fejn jitlu l-apprendiment awtomatiku u r-riċerka. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-kumpanija qal li l-kumpanija hija kuntenta ferm li se tespandi l-preżenza tagħha fl-Ewropa permezz tas-sapport li ngħatat mill-Malta Enterprise. Huwa qal ukoll li l-kumpanija hija ħerqana biex tkompli issaħħaħ l-irwol tagħha li tiffaċilita l-investimenti skont valuri u deċiżjonijiet li jħallu benefiċċji soċjali. Is-sapport finanzjarju minħa tal-Malta Enterprise se jkun qed jintuża primarjament fir-riċerka u l-iżvilupp tal-kumpanija brabta ma' teknoloġija bbażata fuq l-intelligenza artifiċjali u mal-investiment b'impatt dirett fuq il-valuri soċjali.